Insellmilkom illum l-erba l-ottava tal-għid nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Hekk kif bħallum is-soltu jsir il-pellegrinaġġ tradizzjonali ta' San Girgor fiż-Żejtun, nitolbu biex kif missirijietna ntelqu f'idejn Alla li qatt ma telaqhom, aħna wkoll nagħmlu bħalhom u nafdaw fih f'dan iż-żmien diffiċli. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Inti is-sliem tagħna mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-għid, Kristu ħniena. Int il-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ejjew nfaħru lill-Alla billi ngħidu l-glorja. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-alt lill-bnedmin ta' dira tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li jgħid fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. O Alla, Inta kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Fit-tiba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistħoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu diħnin fit-tempju. Xinra li l-Pietru u l-Ġwanni diħnin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom jistenna li se jilqa' xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu min idu l-għaminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. Il-poplu kollu rah miexi u jfaħħar lil Alla, għarfu li hu kien l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju u baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tijaw. Annulu u daqqulu, xandru l-ġubijiet tijaw kolla. Najdu flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru blisem qaddis tijaw, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tijaw. Fittxu il-wiċċu l-ħin kollu. Najdu flimkien, Alleluja, Alleluja. Nisel Abram il-qaddej tijaw, u lid Ġakob il-maħtur tijaw. Jahwe u Alla tagħna, mal-art kollha il-ġudizzji tijaw. Najdu flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tiftakar għal dejjem fil-patt tijaw, fil-kelma li ta' għal-1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef fil-Iżak. Najdu flimkien, Alleluja, Alleluja. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għejt, għax feda il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jassar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqardet il-mewt u qam sid il-ħajja mill-qabar, is-saltan rebbieħ. Ejdilna Marija ħabrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta minn mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. O nemnu lillum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lehom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom, x'intom tajdu bejnietkom intom u miexja. Huma waqfu bħal sataniket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi ħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temlu kull ma qalu l-profeti.
U ma kellux il-Messija jbagħat dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejr aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin kuljum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobż, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qaamu reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobż. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim, nitnatfu minnu bitna. Dan ir-rakkont sabiħ aħna nafuh bħala rakkont tad-dixxipli ta' Emmaus. Jagħti l-istruttura ta' dak kollu li aħna niċċelebraw meta nfakru bil-qima il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Jekk aħna nħarsu lejn dan ir-rakkont nirrealizzaw li bħalna id-dixxipli ta' Emmaus għalkemm kienu semgħu ir-rakkont kollu tal-passjoni ta' Ġesu u anke l-qawmin tiegħu għax semgħu wkoll dak li qalu n-nisa, xorta jgħaddu għalhom it-triq b'sens ta' dieqa f'qalbhom. Jitilqu lil hemm minn Ġerusalemm imorru 11 kilometru l-bogħod lejn ir-raħal tagħhom x'aktarx li jismu Emmaus. Għalihom l-esperjenza ma' Ġesu spiċċat, il-ħajja trid tkompli. Ġesu imma ma jabbandunahomx, jissieħeb magħhom fit-triq u ta' birruħu jagħmilha li ma jafx ġara, l-ironija hija qawwija ħafna f'dan il-mument, u jibda jispjegalhom l-Iskrittura. Bħalma jagħmel f'kull Quddiesa, il-mulej fl-ewwel parti tal-Quddiesa jiftħilna l-Iskrittura. Imbagħad jinsisti li se jibqa' sejr il-bogħod, donnu qed jippretendi li jistednuh. Huma jgħidulu ibqa' magħna, ibqa' magħna. U li jismu wkoll Emanuel jilqa' din l-istedina u mhux biss joqgħod magħhom kif jgħid l-istess Evanġelu ta' San Luqa, imma fuq il-mejda jaqbad il-ħobż, il-barka, jaqsmu u jagħtihulhom. Dawn huma kollha ġesti li aħna nirrepetu fl-Ewkaristija. Huma jarfuh fil-qsim tal-ħobż. F'kull Quddiesa aħna nagħmlu l-esperjenza ta' dan ir-rakkont. Inħallu l-mulej jiftħilna qalbna għall-Iskrittura u nitolbuh jibqa' magħna u li narfuh fil-qsim tal-ħobż. U l-laqgħa tagħna tispiċċa wkoll b'missjoni meta s-saċerdot fit-tmiem il-Quddiesa jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, qed jerġa' jibgħatna lura lejn Ġerusalemm bħal m'għamlu dawn id-dixxipli biex jarfu u jgħidu jirrakkontaw lil sħabhom xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobż. Kull meta aħna niġu tentati biex nitraskuraw il-Quddiesa tal-Ħadd niftakru f'dan ir-rakkont di l-esperjenza li ġrat propju fl-ewwel jum. Luqa jinsisti li din l-esperjenza kienet propju f'ħatti lajt fil-għaxija.
U allura di l-esperjenza hija fondamentali anke biex nifmu għaliex hemm bżonn niltaqgħu kull nhar ta' Ħadd aħna biex nagħmlu l-esperjenza tad-dixxipli ta' Emmaus li ħallew il-Ġesu jaqsmilhom l-Iskrittura, jispjegalhom kull ma hemm fl-Iskrittura fuqu jgħid San Luqa u li bl-istedina tagħhom ibqa' magħna kellhom il-grazzja li jarfuh fil-qsim tal-ħobs. Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Alla, ejjew nitolbu għal dawk kollha li minħabba ċ-ċirkustanzi ta' ħajjithom itraskuraw il-Quddiesa tal-Ħadd biex ma jitbedux mill-mulej imma jagħtuh iċ-ċans jispjegalhom l-Iskrittura u li jarfuh fil-qsim tal-ħobs billi jiltaqgħu mal-familja tiegħu li għall-Knisja. Nitolbu. Għalina li bħalissa imċaħdin mill-Quddies tal-Ħadd, imċaħdin milli niltaqgħu fil-knejjes eżis tagħna biex fid-djar tagħna ngħixu l-esperjenza qaddisa u mbierka tal-Knisja fid-dar. Nitolbu. Għal dawk li qegħdin weħidhom u li ma jistgħux joħorġu minħabba l-eżiġenzi tas-saħħa u tal-ġid komuni biex int mulej tisma' l-karba tagħhom. Ibqa' magħna mulej, kun il-faraġġ tagħna mulej. Nitolbu. Nitolbu għal kull min imexxi il-pajjiżi tad-dinja u għal min imexxi lil pajjiżna biex int mulej birikom bil-għaqal, bid-dawl, bil-erf, bid-den u anke b'qalb ġeneruża. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ilqa' mulej it-talb tagħna u agħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax titjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' tal-imbabbiet jingħata sehem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jisseħeb magħna fin-natura tagħna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax titjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna u li unidu quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafna mulej u d-nub tiegħi neħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-kollha tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem
bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, u twajjeb magħna l-koll. Inti turi ħina tiegħek mal-bnedmin kollha. Irrodulek ħallew in-net tal-ibnek Ġesu Kristu Sidna u waslinna l-bxarat tajba ta' ħajja ġdida bla tmiem fil-glorja miegħek. U mexa qudiemna biex b'ħafna emil ta' mħabba jurina triq li minna għandna ngħaddu ħanaslu għal din il-ħajja. Issa Ġesu sejħinna biex ninġabru hawn flimkien għax iridna nagħmlu dak li darba għamelu. Missier maħbub, qaddes dan il-ħobs u dan l-inbit biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. U fil-lejl qabel ma miet għalina fl-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu, ħal ħobs, radlek il-ħajr, qasmu, tawulhom u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll ħal kalċi miml-inbit radlek il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier qaddis qegħdin quddiemek biex bil-ferħ niftakru dak kollu li Ġesu għamel biex isalvana. Dan is-sagrifiċċju qaddis li uħalla lill-Knisja tiegħu. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Missier qaddis li inti fis-smewwiet, il-qana għandek flimkien ma' ibnek il-Aziz. U ħal-mewt minn rajħ għalina, inti qajjimtu mill-imwiet. U illum jgħix miegħek fis-sema, iżda hu qiegħed magħna wkoll. Fl-aħħar ta' żmien għandu jiġi fil-glorja, u fis-saltna tiegħu ma jkunx hemm aktar min ibagħat il-faqar, min jibki, min ikun imdejjaq. Missier qaddis, inti sejjaħtilna biex mimlijin bil-ferħ li jagħti l-Ispirtu Santu minn fuq dan l-altar, nitqalbnu bil-ġisem ta' Kristu. Għamel li bil-qawwa ta' din l-ikel tas-sema noġbuk dejjem aktar minn jum għal ieħor. Ftakar mulej fil-Papa Franġisku, fija għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, fl-is of Joseph li qed jgħinni, fl-is of Mario u fl-isfijiet l-oħra kollha. Għamel li qlub l-insara jimtlew dan il-ferħ tal-għajt, imxerret ma' kull imkien fid-dinja biex iwassluh lill-bnedmin kollha li huma mdejqin. Lilna l-koll Latina li mal-Verġni Mqazza Marija u Malla, mal-arus tagħha San Giuseppe u mal-qaddissin kollha. Meta jasal il-waqt inkunu ma' Kristu fis-sema, ħanoqogħdu miegħek għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox u l-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu l-istess iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina.
la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn knubietna. Iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żewni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Nitolbu flimkien it-talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li int tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Inti naddaftna mulej minn kull taħsir tal-imoddi, għatina li tqalbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek, tbiddilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Imbir kull il-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Naduraw Quddiesa berkuk. Illum spiritualment inselmu lis-Santwarju tal-Madonna tal-Karmnu fejn il-familja Karmelitana qiegħda tiċċelebra l-ewwel udjenza ta' Sitna Marija taħt it-titlu tal-Madonna tal-Karmnu. U nitolbu l-interċessjoni tal-Madonna tal-Karmnu u anke ta' San Girgor, il-kbir f'dan l-erba fost l-ottava tal-Għid. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kun jum matina llum, aħfirna d-dibietna bħalma nafru minn ħati għalina, la daħħalniex fit tiġrib isteħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kun jum matina llum, aħfirna d-dibietna bħalma nafru minn ħati għalina, la daħħalniex fit tiġrib isteħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-Glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum magħtina llum, għaffrinna d-dbietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib li steħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-Glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum magħtina llum, għaffrinna d-dbietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib li steħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mit-tinbin
issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan il-wid ta' dmugħ. Eħmela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u radana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Quddieshom Malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li titin kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, offrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. Daħalniex fi tiġrib isseħħisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Quddies Alla, Trinità Quddies Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Omm Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja talla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-ħaġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-dusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisna minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Tlob għalina Quddieshom Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost il-tajja tas-sema
Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Pawl missierna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħatlejtinna l-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Intemmu hawnhekk it-talb tar-Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Infakkarkom li din ix-xandira ser tiġi mtennija llejla fil-5:30 fuq TVM 2.
fil-waqt li f'kull ħin tal-ġurnata tistgħu issegwu mill-ġdid il-Quddiesa u r-Rużarju fuq il-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta www.quddiesa.mt. Fuq l-istess website fis-sezzjoni għar-riżorsi diġitali tat-talb Soter tistgħu issibu wkoll it-talba tal-Via Lucis li hija talba speċjali għall-Lajt. Infakkarkom li minn nhar il-Ħadd li ġej, il-Ħadd tal-Ħniena Divina ser inxandru Quddiesa bil-Malti fid-9:30 u Quddiesa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu u kull filgħodu mit-2 sal-Ħadd fid-9:30. Insellmilkom.